L-Alpa ippreżentat protest ġudizzjarju fejn qed iżżomm li l-Ermolta responsabbli tal-li aġixxiet kontra l-ordni tal-qorti li twaqqaf kull forma ta' sensi. Dan skont it-termini tal-mandat ta' inibizzjoni maħruġ mill-qorti stess il-ħadd li għadda. L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-maġġor parti tal-bdoti fl-Ermolta u li 69 minnhom spiċċaw imkeċċjem il-kumpanija qed iżżomm ukoll il-kumpanija responsabbli għal negozjati li saru b'intenzjoni ħażina u għal ħsara irreparabbli li dan qed jikkawża lill-membri tagħha. L-Alpers qed ukoll il-ment kriminali kemm għad-Direttur Ġenerali għar-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjigi kif ukoll mal-Kummissarju tal-Pulizija fejn talbet investigazzjoni dwar l-aġir u tmexxija tad-diretturi, managers u uffiċjali oħra tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Fis-qarrija l-Alpa saħħet li se tibqa' determinata li tissalvagwardja l-kundizzjonijiet tal-impjigi u l-membri kollha tagħha mingħajr distinzjoni u tirrikorri għal mezzi kollha meħtieġa sabiex tħares interessi tagħhom. Fl-isfond ta' dawn l-iżvilupp inkwetanti, il-ħamis it-tmexxija tal-Alpa kellha laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia, fejn esprimiet id-disappunt tagħha għall-mod li bih qed jiġu trattati mill-Ermolta u anke mill-Gvern. Il-bdoti qalu li kienu sorpriżi b'dak li seħ, pressi meta tkeċċew dawn il-ħaddiema kienu għadhom għaddejjin b'negozjati mal-Ermolta dwar x'issa jsir, dan kif l-Ermolta ddeċidiet li tagħti dawn is-sensi. Apparti 69 pilota li spiċċaw imkeċċija, kien hemm madwar 30 bidot ieħor illi spiċċaw tnaqsilhom il-grad tal-pożizzjoni tagħhom. Wara li saru dawn it-tkeċċijiet, l-uniċi piloti li issa jistgħu jtajru ajruplan huma biss 30. Minaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia wara d-dispjaċir tiegħu għal dak kollu li seħħ u għal mod kif ġew it-trattati dawn il-bdoti. U qal li lest li joffri rajnuna kollha tiegħu biex ma jiġux affettwati dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Viċi Kap u kelliem għal sfidi fit-turizmu Robert Arrigo, il-kelliem għat-trasport Doni Bezzina u l-President tal-SHPN Ivan Castillo.